Il-Partit Laburista kompla jintervjeni f'numru ta' kawżi li nfetħu mill-Partit Nazzjonalista biex mal-100 persuna ma jivvutawx fis-siġġiewi minkejja nataw post ta' akkomodazzjoni soċjali f'din il-lokalità. F'dawn il-kawżi għad ta' persuni qed jisqu dwar il-diffikultajiet ta' ħajjithom li wasluhom biex japplikaw mal-awtorità tad-djar biex jingħataw appartament tal-akkomodazzjoni soċjali. Mara stqarret li jiġieli kienet qed toqgħod ma' missiera iżda xi kultant dan jispiċċa ikeċċiha mid-dar u jkollha torqod fil-karozza jew inkella tara min jista' iżomma miegħu għal ftit jiem. Qalet li qed tistenna biex iġġorla mara ħalli tibda tgħix weħedha b'serħan tal-moħħ. F'każ ieħor raġel b'diżabilità fuq wheelchair għalli ma jiflaħx aktar għal kera għolja li taħallas fil-privat għalli jista' jistenna biex id-Dipartiment tal-Akkomodazzjoni Soċjali jikkonvertilu il-banju f'doċċa apposta biex tirrifletti l-bżonnijiet tiegħu u jibda joqgħod fl-appartament li ġie allokat lilu. Mara oħra stqarret li jituża l-bastun u dan l-appartament bil-lift se jbidlilha b'mod pożittiv ħajjitha. Il-Partit Laburista rappreżentat mill-President tiegħu Dr. Ramon Attard permezz tal-Avukati Pawlu Lija, Ryan Ellul u Albert Zerafa se jkomplu jiġġieldu fil-qrati għad-dritt tal-persuni li wara nataw appartament tal-akkomodazzjoni soċjali fis-siġġiewi u qalbu l-karta tal-identità tagħhom fuq il-post ikunu jistgħu jivvutaw fis-siġġiewi stess.